B'investiment ta' 12 miljun euro mis-settur privat, fl-isptar Mater Dei tnieda proġett li permezz tiegħu il-mediċina lil pazjenti se tibda titqassam permezz ta' sistema kompjuterizzata u robotika. Ir-robot bl-isem ta' Mario u s-software bl-isem ta' Sophia se jassistu lill-ispiżjara tal-isptar, it-tobba u l-infermiera sabiex permezz tat-teknoloġija pazjenti fl-isptar jkunu jistgħu jieħdu dejjem il-mediċina t-tajba filwaqt li tiġi eliminata l-ħela tal-mediċini. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-isptar ġie spjegat li dan ir-robot se jwassal biex jippakkja u jibgħat il-mediċini fis-swali f'inqas minn 5 minuti. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li l-pjan hu li sa sentej oħra jiġu installati total ta' 17 minn dawn ir-robots fis-swali tal-isptar. Bħalu fix-xhur li ġejjin nkunu qegħdin ninstallaw 17 robot li jfisser li l-mediċini jkunu qegħdin jaslu aktar fil-pront għand il-pazjenti, jaslu b'mod personalizzat, jiġifieri kull pazjent ħajkollu l-mediċina tiegħu ġo pakkett apposta għalih, illi mbagħad inners taqra barcode tal-pazjent mal-barcode tal-mediċina. Is-sistema taħseb li tikkoordina d-dożi u l-ħinijiet li fihom il-pazjent irid jingħata l-mediċini. Dan minn barra li l-lista tal-mediċini li jieħu l-pazjent se tkun tista' tiġi emendata biss mit-tabib. B'hekk se jiġi eliminant ir-riskju li pazjent jew jingħata l-mediċina żbaljata jew li jingħata doża aktar milli suppost jew li ma tingħatax xi mediċina. Dr. Fern qal li permezz ta' dan se titjieb il-kura lil pazjenti fl-isptar. Naqtaw prattikament l-żbalji illi allura nkunu ċerti li l-pazjent qed jieħu il-mediċina li għandu bżonn fil-ħin li għandu bżonn u li qed joħodha. U allura da jfisser kura aħjar għall-pazjenti tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-isptar Ivan Falzon spjega li sabiex din is-sistema se tidħol fis-seħħ kellhom isiru interventi mal-isptar sabiex ikunu jistgħu jilqgħu għal din is-sistema. Bħalissa l-proġett qed jiġi spjegat fid-dettall lit-tobba, infermiera u spiżjara bilan li jsiru midħla tas-sistema l-ġdida. L-investiment jaħseb biex il-kumpanija li provdiet din is-sistema innovattiva titħallas skont ma kemm ikunu qegħdin jiġu frankati flus mill-isptar. L-ewwel sistema fis-swali mistennija tidħol fil-bidu tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.